Galle fiselmilkom u jatikom merħba għattini program f'dina is-sensiela mill-Lanja tal-Poplu. Program ta' 30 minuta fejn fih nisimaw siltiet mill-edizzjonijiet tal-imoddi tal-bidunet, mill-edizzjonijiet ta' riċenti ta' dana il-festival organizzat mill-YTC sa' mill-1973, il-festival Lanja tal-Poplu. Grazzi tal-li se tkunu magħna tul dawna 30 minuta. Aħna qed niftħu dana il-programm propju bdina s-silta kompożizzjoni ta' Frank O'Neill, Anja Mediterranja, li hija wkoll is-sigla tal-Festival mill-Lanja tal-Poplu. Illum għanna għazla ukoll varjata minn dana il-festival. Nista' ngħidilkom li għandi żewġ diski marbutin ma' tema partikolari. It-tema tal-pjaga tad-drogi. Imma qabel ħaniftħu dan il-programm billi nisimgħu kanzunetta kompożizzjoni tal-kantanta stess, kemm il-kliem u anka il-mużika ta' kantanta li stabbilit ruħa sew issa f'dana il-festival, l-avokatessa Zazua Corazon. Jiena se nsemmalkom is-silta mill-għajnejn ta' tifla. Is-sena li fija kienet ħadet sem f'dana l-festival Corazon kienet is-sena 2010 mela il-kantanta Corazon, is-silta verament sabiħa mill-għajnejn ta' tifla. Possibbli jekk jittala għajnejha u timmaġinaħ mill-għajnejn ta' tifla il-mama il-papa jamlu kollox tajjeb ibis tagħmel ħażin mill-għajnejn ta' tifla id-dinja ġenna u s-sema ikħar u l-ħaxix jaħdar u meta ma jkunx dak il-kulur taħseb li tara ħażin. Mill-għajnejn ta' tifla
Malanja ta' Corazon permezz ta' dik il-kanzunetta mill-għajnej ta' tifla żgur li qiegħda tinstema'. Instema' tal-ewwel darba fil-Festival Lanja tal-Poplu fis-sena 2010. Corazon hemmhekk kellha l-akkumpanjament tal-grupp li sejħitlu il-ħbieb tal-qalb. Il-kanzunetta mill-għajnejn ta' tifla kif għadna kliem u mużika tal-istess Corazon. L-edizzjoni tal-Festival tas-sena 1993 kienet edizzjoni li fiha kien hemm verament materjal tassew tajjeb f'dak il-festival partikolari. Kien hemm silta il-ħolma tal-għaqda li kienet rebħet dak il-festival. Kien hemm Tihom Widen ta' Walter Mikallef fost l-oħrajn, tal-Jan Men, kien hemm Belt fuq il-baħar u kien hemm dil-kanzunetta li kien kanta Tony Vella. Tony Vella tafuh ħafna illum huwa maġistrat fil-fatt Tony Vella, però min huwa midħla tal-xena mużikali Maltija jaf lil Tony Vella bħala wieħed mill-pionieri tal-grupp tas-sew kapaċi Voices għadu attiv anka sa dawna sal-aħħar edizzjoni li kellna rajna lil Tony Vella imexxi anke f'ċertu edizzjonijiet kien ikanta Tony Vella. Tony Vella kif għadna fl-edizzjoni tal-1993 kien interpreta kanzunetta fuq kliem ta' Adrian Grima u mużika ta' Pierre Mikallef. Hija kanzunetta bażata fuq storja vera. Dana kien hemm żagħżugħ li insertajt nafu għax kien mill-post fejn twelit u għex tal-ħafna snin jien mill-Gżira, kien jismu Eddie Junior Borch, naf lil missieru u naf lil ommu għadhom mimlijin bil-omor, u dana il-tfajjel żagħżugħ sabuh mejjed ġo villa li minnu ta' ċertu età u minnu mill-inħawi ta' Taslima u l-Gżira żgur jiftakara Villa Bonnici. Illum flok Villa Bonnici hemm lukanda, hemm kumpless li issa twaqqa qiegħed eżatt kif tispiċċa mill-Gżira u tibda dieħel ix-xatt ta' Taslima. Qabel taqbad Taslima propja eżatt bejn il-Gżira, aħna konna ngħidula l-frontiera bejn il-Gżira u Taslima. Intant hemmhekk fi żmien kien hemm villa li parti mill-ġonna tagħha wieħed anke bħalissa f'dawn żmien jista' jarhom peress li qegħdin iwaqqgħu li tibqa' tieħu sa triq Manuel Dimek. Kienet Villa Bonnici fejn jiena niftakar li anke kienu jsiru xi tiġijiet. U ġara li f'sena partikolari ftit qabel ħarġet din id-diska fl-1993 kienu sabu lil dana żagħżugħ Eddie Junior Borch mejjed hemmhekk b'overdose. U kienet ħarġet din id-diska li Tony Vella kien tassew interpreta b'mod sublimi. Isimgħu isbuħija ta' din l-kanzunetta, din l-istorja. Tony Vella, kliem ta' Adrian Grima, Pierre Mikallef il-mużika, Villa Bonnici, mill-Lanja tal-Poplu, 1993. Ġnien bejn Taslima u l-Gżira, l-antikija fuq ġnien sabiħ, kienet tidħol iż-żiffa tal-baħar u l-siġar timlijhom bin-nifs. Ġnien illum moħbi bil-bini, l-antiki jiftakru kif kien, ġili waslet iż-żiffa tal-baħar qalb is-siġar mimlija bin-nifs. Żagħżugħ ta' 18 miet f'tal-ġnien, is-siġar tal-palm kull imkien. L-aħħar droga li faqet ġo fih, l-aħħar darba li prova jistrih, u l-għada fil-ħodu fit-triq, kulħadd beda jsaqsi minnu l-ġuvni li sabu tal-lejl, kien tortijaw għax ridu jgħinu, minnu l-ġuvni li sabu tal-lejl, kien tortijaw għax ridu jgħinu. Dal-pushers dan kollu maruf, min-nies bħalu qed jagħmlu l-eluf,
Minuma dan nis għattilin kif ħadd m'għandu jdejhom ċabsin. Forsi l-pajp tal-ġustizzja tinstat, forsi l-liġi mhix qiegħda l kulħadd. Forsi l-pajp tal-ġustizzja tinstat, forsi l-liġi mhix qiegħda l kulħadd. Xrikkezza ta' talent, klim verament meqjuż, klim li kexkex, klim li ġalek taħseb u nittama li klim li ġalek tieħu azzjoni. Mużika ta' Pierre Mikallef, il-vuċi ta' Tony Vella, kif għadna storja ta' veru dik Villa Bonnici, il-Festival l-Anja tal-Poplu li kien ġie organizzat fis-sena 1993. U kif għattilkom fl-introduzzjoni ta' dana il-programm għandi żewġ diski, dik kienet l-ewwel waħda marbuta mat-tema ta' droga. Dina il-kanzunetta li ġejja hija verament kanzunetta li tfakkarni ħafna meta il-kantanta brava Maltija Kjara kienet għadha fil-bidu tal-karriera tagħha. U qisu l-bieraħ meta niftakar għall-ewwel darba kont rajt u smajt lil Kjara tkanta fil-Festival l-Anja tal-Poplu, kont tant ikkommovejt ruħi. U mhux f'dil kanzunetta x'kienet ħadet sem anka f'edizzjoni tal-Festival mill-Anja tal-Poplu aktar qabel. Mill-ewwel kienet laqtitni dina il-kantanta. Imbagħad kif għadna fl-1995 ħarġet il-kanzunetta. Kiteb il-kliem Sani Aquilina u il-mużika Jason Kassar. Il-kanzunetta li qiegħed nirreferi għaliha hija il-kanzunetta li hija propju intiża qed titfa' l-attenzjoni għal xi ħadd li qiegħed fil-vizzju tad-droga. U jekk inċidentalment inti wieħed minn dawk għadu widen għal dana il-kliem tad-deb għal dana vuċi sabiħa ta' Kjara. Ismani ftit ħabib. Ismani ftit ħabib, trid taħrab minna fejn sejjer. Ismani ftit ħabib, b'siringa u dal xejn trab, x'int tfittex. Droga tinqeriġ ftit ftit u ħajtek tħarbatix hekk żgħar żagħżugħ. Tinsix dak iż-żmien li għexna tnejn flimkien kemm fraħna intu jien.
nittama li jismaħħa mhux ftit dan il-ħabib imma jibqa' jisma' dina it-twissija ħirġa mill-qalb tal-kantanta brava Maltija Kjara. Għandi kanzunetta issa meħuda mill-edizzjoni tal-Anja tal-Poplu tas-sena 2006, l-edizzjoni taż-żgħażagħ u adolescenti. Hawnhekk il-kantanti kollha li kienu ħadu sem f'dana il-festival partikolari jingħaqdu flimkien biex ikantaw kanzunetta kompożizzjoni kemm il-mużika u anka il-kliem ta' Frank O'Neill li dina s-sena Frank sena 2013 kien fil-fatt il-preżentatur ta' dana il-festival l-Anja tal-Poplu flimkien ma' simpatika Valerie Vella. Mela, ħanisimgħu il-dak kollha li ħadu sem fl-edizzjoni tal-adolescenti u żgħażagħ leħen wieħed. Il-kantanti li kienu ħadu sem kif għadna fl-edizzjoni tal-Festival l-Anja tal-Poplu tal-2006 interpretaw hemmhekk il-kompożizzjoni ta' Frank O'Neill, anke l-kliem sabiħ ta' dik il-kanzunetta huma tal-istess Frank O'Neill, il-kanzunetta b'messaġġ ta' għaqda ta' solidarjetà leħen wieħed mhux li kien nkunu aktar leħen wieħed f'dana xejn ta' pajjiż f'dawn il-gżejjer tagħna. Aħna Maltin u Philip Vella
Fl-2005 Filip Vella huwa marbut ħafna ta' mal-Festival Lanja tal-Poplu, saħansitra anka kien rebaħ dana il-festival l-edizzjoni tal-1998 meta kien qal kemm jinbeżżul u b'dik id-diska kemm jinbeżżul kien ġi fl-ewwel post fil-fatt, imma aħna llum se ninsemmawlkom kanzunetta li biha Filip Vella kien ipparteċipa fl-edizzjoni tal-2005. Il-kliem ta' dina il-kanzunetta ħelwa ħafna huma ta' Joe Kirkop fil-waqt li l-mużika hija tal-istess kantant Filip Vella. Jien Malti. Jien Malti inseksek u l-sini ħażin inġorris l-aleb ta' ħut il-Maltin. Jien Malti ingerger għal-Knisja u l-Gvern kollox idejjaqni fil-ġenna u l-infern. Dejjem nippika fuq kollox f'kull ħin u dejjem nitajjar nitkellem ħażin. Jien Malti nfaddal u flus ma narmix għal-kemm Malta taxxa jien flus m'għandix. Jien Malti għad ma niċħad li Malti għal-kemm sar fid-daqs kur bħal hawn ma ssib imkien. Jien Malti bil-ħelu il-mor jiena Malti minix se ninbidel kuntent nistqar ngħid bin min jien. Jien Malti nħobb l-indafa u naħsel kull jum bis xi friġ qadima narmija fl-irdum. Jien ta' ruħ tajba u nisma' l-quddis bis-serki l-inqasqas u ngħid fuq in-nies. Jien nobd il-liġi dik tas-sewqan u nifhem f'kollox minix baħnan. Jien nibża għal saħħti bis-snieg l-insib nilgħab il-lottu tombli kemm trid. Jien Malti għad ma niċħad li Malti għal-kemm sar fid-daqs kur bħal hawn ma ssib imkien. Jien Malti bil-ħelu il-mor jiena Malti minix se ninbidel kuntent nistqar u ngħid bin min jien. Naf nitċajta bis-sandi difetti ikolna nammettu li maħniex perfetti. Jien qalbi tajba ma nobot lil ħadd jien li nitbiddel żgur ma jkun qatt. Jien Malti qatt ma niċħad li Malti għalkemm sar fid-daqs kur bħal hawn ma ssib. Il-kantant Filip Vella f'kanzunetta autokritika tagħna l-Maltin u l-Awċinu għandna nammettu d-difetti tagħna, nammettuhom ma nippruvaw nikkorreġuhom. Wasanna fi ħbieb ta' edizzjoni oħra eżiż semmija il-programm Mill-Lanja tal-Poplu, it-tieni edizzjoni. Jekk ġobkom dan il-programm qasir kull mandkom tagħmlu huwa li tagħmlu appuntamenti ħormana jekk Alla jrid fl-istess ħin, fuq l-istess frekwenzi, fuq l-istess stazzjon bħallum ġimgħa. U nixtieq li ntemp kanzunetta oħra verament attwali, kanzunetta li meħuda mill-festival mill-aħħar edizzjoni tal-festival ta' sena 2013 ta' dina s-sena fuq kliem ta' Joe Julian Farrugia, il-mużika tal-veteran kompożitur Semi Gallia, klassifikata fit-tieni post tfajla Dorothy Muscat Seniorsi. Din id-diska jien Tony Mikallef insellmilkom u nixtieqilkom is-saħħa. Li kollna l-aktar tiġ lussus u tagħtix każ kemm se jiswa flus inqabdu plener u ngħidu luċa
bħalta Hollywood, filmat isbih kollox irfinut, għal-jum it-tix bisgur ma jonqos xejn, flok li b'salija nħitu tnejn, ħanimun immorru l-Karibew, maħniex inqas minn ħaddieħor, nieħdu lawn mill-bank blankwit ta' xejn, imbagħad xi darba nħallsu dejn. Ħanimun immorru l-Karibew, maħniex inqas minn ħaddieħor, nieħdu lawn mill-bank blankwit ta' xejn, imbagħad xi darba nħallsu dejn. Kollox bi kbir niżżewġu l-katedral u mistednin xi jelfruh bl-atfal, iċ-ċiri melli doqqu mat-suntir u l-karozzella bil-kuċċier. Reception lussu b'ħafna xorb u sfid, imwejjed bikel mill-aktar fin, kunċert l-orkestra ma' kantanti kbar,